Il-proġett tal-Mużew tal-Konkatedral ta' San Ġwan jinsab fi stadju avvanzat, kif tul din is-sena sar progress li jaqgħad l-innovazzjoni u l-preservazzjoni. Waqt żjara mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, u l-Arċisqof Charles Scicluna, intqal kif dan il-mużew se jara fih fost l-oħrajn set ta' arazzi ġodda li huma l-akbar tax-xorti tagħhom fid-dinja, set tal-fidda u kod barari. Dawn il-partijiet li kienu magħluqa għall-pubbliku issa se joffru esperjenza kulturali aħjar lill-viżitaturi, hekk kif il-Konkatedral u wkoll sit storiku tal-UNESCO. Il-Ministru Bonnici flimkien mal-Monsinjur Emanuel Aġus li hu l-President tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral spjegaw iżjed l-investiment li qed isir f'dan il-ġojjel nazzjonali. Bis-saħħa tal-mużew se nsaħħu l-esperjenza, pereżempju l-arazzi li għandna kemm irrestawrajna, issa se jkunu jistgħu la jitlesta l-proġett jitgawdew is-sena kollha b'mod permanenti. Wkoll se jkun hemm partijiet ġodda miftuħin u wkoll se jkun hemm il-bies reliġjuż antik illi qatt ma ġie eżebit ikun jista' jiġi eżebit. Aħna qed nagħmlu dan ix-xogħol kollu biex insaħħu lil pajjiżna bħala l-post fejn il-kultura verament hija waħda illi nieħdu ħsiebha u mmexxu għal quddiem. Sar ħafna investiment, ħafna xogħol, ħafna pjanar, dan huwa sit partikolari, sit l-iktar sit storiku, kulturali u reliġjuż importanti u ridna nsibu l-ispazju fil-ispazju li għandna limitat kif neżebixxu issa l-arazzi 29 biċċa ta' arazzi. Il-Konkatedral ta' San Ġwan u diġà l-aktar sit li jiżruh nies b'udjenzi li jfittxu esperjenzi dejjema waqt iż-żjara tagħhom.